imma wara l-laqa tal-lum fejn smajt u konfermajt dak li ktibt fl-ittrajn lil-kap u smajtu b'widnejja u rajt ċerta movimenti ta' nies illi żgur ma jxirqilhomx ikunu fl-ebda partit fl-opinjoni tiegħi. Illum il-Partit Nazzjonalista jinsab f'sitwazzjoni fejn hawn grupp ta' nies illi akkosta kollox ma jridux jipprova jimxi l-qudiem, sfortunatament. Dawn in-nies wasal iż-żmien illi jgħidu sma' jiena ma jistax ikun nibqa' sejrek illi jkollok grupp ta' nies illi akkosta kollox kuljum kif ktibt fl-ittra tiegħi jridu jtuk il-gambetti, jridu jaraw kif sejrin. Ituk id-daqqiet ta' sekina. Tlabtni l-ismijiet, ħansemmilek persuna waħda li weġġatni ħafna, weġġatni mhux lili personali weġġat lil partit u weġġat is-sitwazzjoni finanzjarja tal-partit. Meta kellna lil Mark Antony Sammut illi jirriżenja ħassli kellu jirriżenja minn President tal-Eżekuttiv imma li għamillek ġimgħa sħiħa fuq il-medja jagħti d-daqqiet lil Partit Nazzjonalista dawn in-nies possibbli ma jindunawx illi ma jistgħux jaġixxu ta' tfal illi jaqbdu u jisparaw, jieħdu l-limelight, jieħdu pjaċir, imma ir-realtà tibqa' illi dawn ma jistgħux jibqgħu. Ma jimpurtomx mis-sitwazzjoni illi jinsab fiha l-partit li ma jistax javvanza l-qudiem. Iridu joħolqu vacancy ta' leader mingħajr ma jafu x'iridu u min għandu jkun jersaq il-qudiem. Mela l-Partit Nazzjonalista jaffordja illi jerġa' jgħaddi 6 xhur oħra bis-sitwazzjoni kif inhi, kifek jogħġbok ħafna minn dawn in-nies daħlu huma dis-sitwazzjoni. Ma jistax nibqgħu hekk jien u nara mbagħad min qiegħed bil-qeda ħdejja fl-istess eżekuttiv. Jien it-tfal tiegħi jibku għax ilhom ma jarawni u ħdejja jew ftit pass il-bot minni jittekstja u jikxef x'qed ngħidu fl-eżekuttiv. Kif jista' jkun? Ma jistax ikun illi l-Partit Nazzjonalista jinħakem minn grupp żgħir ta' nies illi jidher illi kif tgħidilhom ċerta affarijiet jitilfu r-raġuni. Illum hekk rajt bajnejja jien. Kif issemmi xi ħaġa ta' kritika jitilfu r-raġuni. Tikrem ċerta persuna ħarġu rabjat ħafna mill-laqa David Kaza Kerry l-Akwalina Simon Busuttil. ċerta nies ma tistax ta' issemmilhom xi ħaġa partikolari għax jitilfu ir-raġuni. U din hi sitwazzjoni ma tistax tkun. Issa rridu li xi ħadd joffri rasu, mhux qed ngħid li għalhekk min xejn speċjali hawnhekk, imma issa suppost għandhom persuna inqas li kien tiddejjaqu. Mela issa ħanaraw jekk hux se jpoġġu bil-qiegħda mal-kap u ma tmexxija l-oħra u jaħdmu flimkien. Nispera li jaslu biex jagħmlu dan. Ngħidlek il-kap mill-mod kif tkellem miegħi u mill-mod kif tkellem illum ukoll fl-eżekuttiv huwa riżult li jibqa' għaddej bil-mandat tiegħu, għandu mandat mingħand it-tesserati. Dawn in-nies li llum ma jridux akkosta kollox jaċċettaw it-tmexxija ta' Adrian Delija. Jiena ħdimt magħhom fil-partit snin twal, serati. Jibqgħu jaħsbu li hija t-triq tagħhom illi il aħjar u b'ċerta kattiverja ngħid jien, jekk iridu jiddikjaraw il-riżenja tiegħi bħala rebħa, be my guest, jieħdu pjaċir jiddikjaraw li din hija rebħa. Ta' fiduċja għandu jtolbu Dr. Delija biex forsi jalaq fid-din li xju jkun jista' jkompli bil-ħidma tiegħu. Jien naħseb Adrian Delija għandu l-fiduċja tat-tesserati. Tif il-lum ma nafx talab vot. Le, ma kien hemmx talbin ta' voti illum. Il-grupp parlamentari naqsmu fit-tlieta, għandek dawk li appoġġjaw il-kap, għandek dawk li akkosta kollox, ma jridux jappoġġjaw lill-kap, mbagħad għandek grupp li forsi huwa l-ikbar grupp illi jsiblu nnifsu fin-nofs u jpoġġi lill-partit l-ewwel u qabel kollox. U sissa dak il-grupp għadu ma ġiex konvint illi għandu jitmexxa xi vot ta' sfiduċja fil-kap tal-partit. Il-grupp parlamentari naqsmu fit-tlieta, għandek dawk li appoġġjaw il-kap, għandek dawk li akkosta kollox, ma jridux jappoġġjaw lill-kap, mbagħad għandek grupp li forsi huwa l-ikbar grupp illi jsiblu nnifsu fin-nofs u jpoġġi lill-partit l-ewwel u qabel kollox. U sissa dak il-grupp għadu ma ġiex konvint illi għandu jitmexxa xi vot ta' sfiduċja fil-kap tal-partit. Ġifieri aħna għandna grupp żgħir ta' nies dan il-partit illi jippreferu jiċċikaw il-ħin kollu, innigżu l-ħin kollu, jużaw il-Facebook, jużaw il-social media, jużaw l-influencers, il-bloggers ħbib tagħhom. ċirku wieħed da, ċirku żgħir, ċirku wieħed. Jippreferu jużaw dawk.
Ġifieri ma naqbilx magħhom imma msieken jibqgħu daw assedjati kulħadd jgħidilhom x'intom tagħmlu lill-partit, x'intom tagħmlu ħalluh jaħdem il-kap. Din li xogħol kontu din taqblu fuq wkoll ħolqod ġlieda fis-sajf li għadda fil-Partit Nazzjonalista. Dr. Adrian Dalija sospenda, mhux issospenda qallu biex jerfa'